Kieku ma kienx Partit Laburista fil-Gvern kieku l-pensjonanti llum qed jieħdu pensjonijiet ferm aktar baxxi. Dan kawża ta' deċiżjonijiet ta' amministrazzjonijiet nazzjonalisti fil-Gvern li ma ħasbux fil-pensjonanti tal-lum imma biss f'dawk li twieldu wara l-1962 u li jaqilgħu l-ogħla salarji. Dan joħroġ minn informazzjoni li rnexxielu jikseb One News u li tpenġi stampa ċara tad-differenza fil-politika ta' żewġ partiti politiċi fil-Gvern fil-konfront ta' l-anzjani Maltin u Għawċin. Gvern Nazzjonalista fl-2004 kien ippubblika white paper li fija kien fost oħrajn ressaq numru ta' rakkomandazzjonijiet għal riforma fil-pensjonijiet. It-tibdil kien iddaħħal fil-liġi wara li kien approvat mill-Parlament fil-5 ta' Diċembru tal-2006 u iffirmat mill-President ta' dak iż-żmien Edi Fenekadami fis-7 ta' Diċembru tal-2006. Ftit kliem id-diskriminazzjoni li ħoloq Gonzi PN bejn dawk il-pensjonanti li twildu qabel l-1962 u dawk li twildu wara jiffoka fuq l-ogħla dħul pensjonabbli, il-pensjoni minima garantita u kif tiżdied il-pensjoni kull sena. Din id-diskriminazzjoni li nħolqot spjega b'mod ċar ma' One News is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għall-Politika u Drittijiet tat-Tfal Mark Musu. Fil-waqt li dawk li twildu wara l-1962 kien iddaħħal għalihom mekkaniżmu li kien ibbażat 70% tiegħu fuq kemm jolew il-pagi u 30% tiegħu kemm tola l-inflazzjoni. Fil-każ ta' dawk li twildu qabel l-1962, il-garanzija li ngħatatilhom kienet illi il-pensjoni tagħhom tola bil-kola sħiħa biss. Fil-fatt skont iċ-ċifri li ra One News bil-Partit Nazzjonalista fil-Gvern, fl-aħħar 10 snin il-pensjoni minima u dik massima ta' dawk li twildu qabel l-1962 kienet tiżdied bil-kola biss, ċoje bi 32 euro u 62 ċentesmu fil-ġimgħa. Dan fil-waqt li minn din is-sena l-qudiem setet tola biżjed imma għal dawk biss li twildu fl-1962 jew wara. Fl-aħħar nett il-kumplament tal-pensjonijiet ta' dawk li twildu qabel il-1962 kienu jiżdiedu bil-kola biss. Biex elimina din id-diskriminazzjoni lampanti, Partit Laburista fil-Gvern rali wassal żidiet addizzjonali biex flimkien ma' kola pjuttost għolja ta' bħalissa biex l-effett ta' diskriminazzjoni li ħoloq il-Partit Nazzjonalista fl-2006 qed jiġi neutralizzat u mhux jolqot lil maġġoranza l-kbira ħafna tal-pensjonanti li ammontaw għal madwar 90%. Fil-fatt il-pensjoni minima tal-pensjonanti kollha żdiedet bejn 50 euro 28 ċentesmu u 69 euro 21 ċentesmu fil-ġimgħa, bejn 17 euro 66 ċentesmu u 36 euro 59 ċentesmu fil-ġimgħa iżjed milli kien iggarantixxa l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Il-pensjoni massima ta' dawk li twildu qabel 1962 żdiedet b'49 euro 40 ċentesmu fil-ġimgħa. Il-kumplament tal-pensjonijiet ta' dawk li twildu qabel l-1962 żdiedu b'mill-inqas 49 euro 40 ċentesmu fil-ġimgħa, waqt li minn din is-sena l-qudiem setgħu jolew biżjed imma għal dawk biss li twildu fl-1962 jew wara. Irridu jittieħdu wkoll azzjonijiet oħrajn illi ħajkunu qegħdin jittieħdu mis-sena d-dieħla l-qudiem sabiex gradwalment u matul medda ta' snin il-pensjonanti kollha twildu meta twildu jiġu fuq l-istess keffa, fuq l-istess livell u jibdew jieħdu l-istess żidiet. Sa dan it-tant Musu tem jgħid li mis-sena d-dieħla se tittieħed ukoll azzjoni favur dawk li twildu qabel l-1962 u kienu fuq l-ogħla salarji. Bl-azzjonijiet li ħadna iggarantejna illi għal madwar 90% tal-pensjonanti it-tibdil li kien iddaħħal ma jagħmlilhom l-ebda differenza fis-sens illi ma jkunux żvantaġġjati, b'mod partikolari dawk li twildu qabel 1962. Mis-sena d-dieħla l-qudiem ħanieħdu azzjoni wkoll biex dawk illi kienu fuq l-ogħla salari u li twildu qabel 1962 bil-mod jinġiebu fuq l-istess livell ta' dawk li twildu wara.